ferm aħjar minn ħajtek warra b'kull imrar. Jekk tħares fil-madwar ħassibni u jkun xi jkun l-istaġun sewtem kisa forsi sħun jien nofrilek wensu kien nagħmlu bimpen. Il-lejla niġri naqsam miegħek ftit kelmiet ngħidu żewġ ċajtiet fil-kwiet inġeddu it-tifkiriet. Il-lejla niġri fl-istess post u fl-istess ħin nibqgħu żgur viċin f'dawn iż-żminijiet imsin bossa u twemmin nieħdu ħsieb xulxin. Min wara l-ħġiġġa nifraħ bik f'kollox lest li nagħtik taf li qatt mu ħaninsik tul ħajti. Kull esperjenza kont darbiltu ma' snin nistqar li nbdilt fimt kull għażla li għamilt għalija. U jgħaddi kemm se jgħaddi żmien se nibqa' nfakrek f'dawk l-ilwien li sewwu l-ħajtek kull kulur fil-isbaħ xhur. Il-lejla niġri naqsam miegħek ftit kelmiet ngħidu żewġ ċajtiet fil-kwiet inġeddu it-tifkiriet. Il-lejla niġri fl-istess post u fl-istess ħin nibqgħu żgur viċin f'dawn iż-żminijiet imsin bossa u twemmin nieħdu ħsieb xulxin. Sballa fil-bżonn se nkun għall-batut nagħti semi mimmen u dovut serraħ moħħok dan mhuwiex ftaħir dan tiegħi huwa dmir. Sballa fil-bżonn se nkun hemmhekk sa tmiem u nittama illi ntqebbes ftit taslim f'dik il-qalb li forsi llum għajjiet il-faraġ nisiet. Il-lejla niġielek naqsam miegħek ftit kelmiet ngħidu xi żewġ ċajtiet fil-kwiet inġeddu it-tifkiriet. Il-lejla niġri fl-istess post u fl-istess ħin nibqgħu żgur viċin f'dawn iż-żminijiet imsin bossa u twemmin nieħdu ħsieb xulxin. Dejjem nibqa' nistennik inkun jiena hawn